Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Wara din it-tislima jekk nixtieq tislima tal-Mulej Ġesu, kif nafu dejjem dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa nofruh għal benefatturi ħajjin u mejtin ta' dan is-santwarju, kif ukoll għal bżonnijiet ta' dawk kollha li poġġew it-talbiet tagħhom f'riġlejn Omna Marija. Llum nixtiequ li nitolbu wkoll anke għall Papa għaliex mhux biss bħala tħejjija għal ġrajja tiegħu fostna, imma llum fid-djoċesi tagħna qed issir il-ġabra dik li sejħula l-obolo ta' San Pietru, xi tkun din. Mad-dinja kollha jinġabru dawn l-offerti tal-fidili jingħataw lill-Papa biex imbagħad il-Papa iqassamhom b'karità lil persuni u l-pajjiżi l-aktar li huma fil-bżonn. Hekk pereżempju il-Vatikan stess, il-Papa stess qasmu eluf ta' vaċini tal-Covid lil pajjiżi foqra. Anke fil-pjazza tal-Vatikan waqqaf pereżempju hemm klinika fejn joffru kontinwament servizz lil dawk il-persuni li jorqdu barra fit-triq, servizz anke mediku. U ħafna affarijiet oħra u għalhekk ejjew aħna wkoll nagħtu is-sem tagħna biex il-Knisja, mhux tant il-figura tal-Papa, il-Knisja permezz tar-raj tagħha l-Papa tkompli turi l-imħabba ta' Alla lejn il-bniedem. Fil-waqt li narfu in-nuqqasijiet tagħna ejjew ħuti nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lil Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurrawk, natuk ġieħ. Irroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħen għalina. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ilqa' it-talb tagħna. Inti li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħen għalina. Għaliex inti waħdek għaddejs, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu, ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. Atina o Alla li tista' kollox li naħsbu dejjem fis-sewwa u li bil-kliem u l-emejl namlu dak li joġob lilek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien Samwel qam u niżel lejn id-deżert ta' Zif u miegħu ħa 3,000 raġel magħżula minn Iżrael, ifittex lil David fid-deżert ta' Zif. U ġie David u Abisaj ħdejn l-eżerċtu bil-lejl, u Samwel kien mindut u rieqed f'nofs il-kamp. U l-lanza tiegħu kienet imwaħla fl-art in-naħa ta' rasu. U Abner u n-nies tiegħu mindudin madwaru. U Abisaj qal lil David: Illum il-mulej riħaladu tiegħu fidejk. ħansamru mal-art daqqa waħda bil-lanza tiegħu stess
bla ma nagħtih oħra. Iżda David wieġeb lill-Abisaj, la toqtlux, għax min qatt mettidu fuq il-midluk tal-mulej u Elisa. David ħallanza u l-ġarra tal-ilma minn ħdejn ras Sawl u telqu, bla ma ħadd rom jew intebaħ, bla ma ħadd stembaħ, għax kollha kienu reqdin u nas tqil waqa' fuqhom minant il-mulej. David imbagħad qasam għan-naħa l-oħra u qatt fuq il-quċċata tal-għolja fil-bogħod b'wisa' kbir bejniethom. U David għajjat, hawnni il-lanza tas-sultan, ħajjiġi l-hawn wieħed mill-qaddejja u joħodha. Il-mulej irrott lil kull wieħed skont il-ġustizzja tiegħu u l-lejaltà tiegħu. Il-mulej telqek f'idejja llum, imma jien ma rridx immitt idejja fuq il-midluk tal-mulej. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm responsorjali nwieġbu ħanin u twajjeb il-mulej. Birek ruħ tiegħi il-mulej, b'qalbi kollha nbirek l-isem qaddis tiegħu. Birek ruħ tiegħi il-mulej u la tinsix il-ġid kollu li jagħmel miegħek. Inwieġbu u li jaħfer dnubietek kollha, ifejjaq il-mart tiegħek kollu, jifdil il-ħajtek mill-qabar, iħadnek bit-tieba u l-ħniena. Ħanin u ta' qalb tajba il-mulej. Ħanin u twajjeb il-mulej, idum ma jadab u kollu modrija. Ma mexix magħna skont ma ħaqqhom ħtijietna, ma ħallasniex skont ma ħaqqa ħżunitna. Ngħidu flimkien, ħanin u twajjeb il-mulej. Daqskemm mbiet il-vant mill-punent, hekk u jbiet minna ħtijietna, bħalma jħenn il-missiera l-uliedu, hekk iħenn il-mulej għal min għandu l-biża' tiegħu. Ngħidu flimkien, ħanin u twajjeb il-mulej. It-tieni qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti, l-ewwel bniedem Adam sar ruħ ħajja, l-aħħar wieħed sar spiritu li jagħti l-ħajja. Mhux l-ispiritwali ġie l-ewwel, imma l-ewwel in-naturali u mbagħad l-ispiritwali. L-ewwel bniedem mit-trab u tal-art, it-tieni bniedem mis-sema. Bħalma hu l-bniedem tal-art, hekk ukoll huma l-bnedmin tal-art. Bħalma hu l-bniedem tas-sema, hekk huma wkoll il-bnedmin tas-sema. Bħalma aħna mlibsa ġbija tal-bniedem tal-art, hekk ukoll qatt nilbsu l-ġbija tal-bniedem tas-sema. Il-kelma tal-mulej. Natikom kmandament ġdid jgħid il-mulej, bħalma ħabbejtkom jien, hekk ukoll ħobbu intom lil xulxin. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San-Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu:
Imma lilkom li qegħdin tisimgħuni ngħidilkom ħobbu l-dewwa tagħkom, għamlu l-ġid lil min jobodkom, bierku lil min jisħitkom, itolbu għal min iżeblaħkom. Min jatik bil-ħarta fuq naħħa waħda, dawwarlu wiċċek ħalli jatik fuq in-naħħa l-oħra. Min jieħodlok il-mantar, anqas il-libsa ma għandek tiċħatlu. Għati lil kull min jitolbok u min jieħodlok xi ħaġa tiegħek titlobbilux lura. Kif tridu li l-bnedmin jagħmlu lilkom, hekk ukoll għamlu intom lilhom. Jekk intom tħobbu lil min iħobbkom, xi ħlas jista' jkollkom, għax il-midinbin ukoll iħobbu lil min iħobbhom. U jekk tagħmlu l-ġid lil min jagħmel il-ġid lilkom, xi ħlas jista' jkollkom, għax dawn għamluh saħansitra l-midinbin. U jekk tisilfu xi ħaġa lil min tistennewh iroddilkom lura, xi ħlas jista' jkollkom. Il-midinbin ukoll jisilfu lill-midinbin bil-ħsieb li jieħdu lura daqshekk ieħor minn għandhom. Imma intom ħobbu l-dewwa tagħkom, għamlu l-ġid, isilfu bla ma tistennew xi ħaġa lura, u l-ħlas tagħkom ikun kbir u tkunu wlied Alla l-għoli li hu tajjeb mal-ingrati u l-ħżiena. Ħennu bħalma hu ħanin missierkom. Tiġġudikawx u ma tkunux iġġudikati, tikkundannawx u ma tkunux ikkundannati. Aħfru u ssibu l-maħfra, għatu u jingħatalkom, kejl tajjeb marsus meżżes sewwa u imburġat iqedulkom f'ħoġorkom, għax bl-istess kejl li tkejlu intom jitkejjel lilkom. Il-kelma tal-mulej. Imma lilkom li qegħdin tisimgħuni ngħidilkom ħobbu l-dewwa tagħkom, għamlu l-ġid lil min jobodkom, bierku lil min jisħitkom, itolbu għal min iżeblaħkom. Għaw xi ħadd minna kapaċi jagħmel dan. Ejjew impoġġu jdejna fuq il-kuxjenza tagħna. Mhuwiex Vanġelu ħafif eżjies. Huwa Vanġelu jiebes. Huwa Vanġelu li l-mulej kull wieħed minna jista' jgħidlu qed titlob minni dak li huwa impossibbli. Iva eżjies, mhuwiex possibbli. Li naħfer, mhux biss naħfer, imma addirittura nitlob għall dewwa tiegħi, għal min żeblaħni, għal min weġġani, li nagħmillu l-ġejt. Umanament hija xi ħaġa impossibbli. Imma jiena u int li qegħdin nisimgħu il-kelma tiegħu u l-kelma tiegħu hija ħajja u l-kelma tiegħu toħloq, biżżejjed niftħu l-ewwel paġni tal-Bibja. Ikun id-dawl u d-dawl sar. Ikunu l-ilmijiet, il-ħolqien, għal kelma talla jinħolqu ħwejjeġ ġodda. U jekk jien din il-kelma għalhekk fil-Vanġelu hawnhekk Ġesu jgħidilna intom li qegħdin tisimgħuni, jekk din il-kelma jien tismaħħa jfisser mhux biss tidħol minn widna u toħroġ mill-oħra, imma jekk jien din il-kelma
nilqaħħa f'ħajti tagħmel miraklu fija. U tafu x'inhu dan il-miraklu? Tagħmilni nixbaħ lill-Alla. U tagħtini l-qawwa li nagħmel dak li jagħmel hu. Tagħtini l-qawwa li naħfer, li nħenn, li nħobb. Għandna bir-raġun għax il-mulej ngħidulu tifħir lilek Kristu għal din il-kelma li qalilna. Għaliex din hija kelma eżjes għalkemm jibsa imma l-min jgħixha timliħ bil-ferħ, tagħmel minnu bniedem ġdid, tagħmel minnu bniedem ġbija ħajja ta' Alla. Hawn irridu naslu. Mhijiex triq faċli, imma ejjew nitolbu li l-kelma tal-Alla taħdem fina, ejjew inħallu l-Ispirtu Santu jmexxina. U l-qari tal-lum, eżies, jurina u jagħtina xi punti interessanti ta' kif dan jiena u int nistgħu nwettqu f'ħajti. Dak li jien qed narah impossibbli isir possibbli. U tafu fejn huma dawn il-punti? Tahom l-mulej innifsu fis-salm responsorjali. Kif nista' nasal biex naħfer, biex inħobb il-min weġġani l-għadu tiegħi? Għal 5 darbiet il-lejla jiena u int irrispondejna u wedna ħanin u twajjeb il-mulej. Hawnhekk huwa l-ewwel punt. Ftakar. Żomm f'moħħok li l-mulej u ħanin u twajjeb. Forsi ħafna drabi anke dan l-istess Vanġelu naħsbuh qisu Ġesu qiegħed jikponta, jikmanda minn fuq. U Ġesu ma qed jgħid xejn ngħid dak li jagħmel bħajtu. Sar bniedem ġar fuq u id-dbatija minn fuq is-salib huwa ħafer l-edewwa tagħna. L-edewwa tiegħu lil dawk li salbuh. Anzi jiskużahom, aħfrilhom għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. Quddiem il-missier minn fuq it-salib waqt li qed joffri ħajtu u l-offerta tfisser talba lill-Alla. Ġesu jagħmel din it-talba. Aħfrilhom għax dawn ma jafux x'inhu ma jagħmlu. Mela l-ewwel punt li jiena rrid li jenni biex nasal biex naħfer huwa proprju dan. Ftakar, ejjew inżommu f'moħħna. Għax ħafna drabi jeżies għandna idea żbaljata ta' Alla. Għandna idea żbaljata ta' Alla li jikkastiga, li jsawwat, li kważi qiegħed bir-reġistru f'idejh biex jikteb fejn żbaljajt ħalli jibqa' jiftakar, ħalli jtektikieli. Ftakar, dan li jien għandi bżonn nikteb f'qalbi u f'moħħi li l-mulej u ħanin u twajjeb. It-tieni punt li joħroġ minn dan is-salm. Birek ruħ tiegħi il-mulej u tinsiex il-ġid li jagħmel miegħek. Kemm jiena u int fit-talb tagħna inkunu konxi kemm il-darba int fil-ġurnata il-mulej jgħidlu grazzi. Jiena naħseb iżjed li tolbuh u ngħidulu tini, għamel hekk u l-inqas ħaġa li ngħidulu grazzi ta' dan il-ġid li inti għamilt miegħi. L-ewwel punt il-mulej ħanin, it-tieni punt tinsiex il-ġid li jagħmel miegħek. It-tielet punt, u x'inhu l-aktar dan il-ġid
li jagħmel miegħi u miegħek. Li jaħfer dnubietek kollha. U ikompli, għax ma mexiex magħna skont ma ħaqhom ħtijietna, ma ħallasniex skont ħżunietna. Ejjew nintebħu li tassew il-mulej għad-dnub tiegħi qatt ma jħallasni skont il-ħażen li għamilt. Imma jrodli l-ħniena, jrodli l-maħfra. Mena aktar ma dawn it-tliet punti ikunu qawwijin f'ħajjitna, dawn iwasluni biex jiena wkoll naħfer u nitlob għal min weġġani. Nixtieq nagħlaq b'esperjenza li jgħixta fl-ewwel snin anke tas-saċerdozju tiegħi. U b'eżempju komuni ħafna drabi nħobb ngħidu. Jekk xi ħadd ġie u għamillek ferita fuq idejk, girfek, inti kull meta tħares lejn idek u tara dik il-ferita, trid u ma tridx, ħatiftakar f'dak l-att ta' tkefrija li jagħmlu miegħek. U terġa' tweġġa'. Imma jekk inti toqgħod dik il-ferita tiggrifa u toqgħod tirrabja miegħek innifsek u teqret għal dak li jagħmillek, x'jiġri? Dik il-ferita terġa' tinfetaħ u jerġa' jibda ħireġ id-demm u ma taqgħodx. Il-ġrajja hekk ukoll jiġrilna eżies meta aħna ma naħfrux. Ikollna l-ferita u dik il-ferita minflok nagħmlula id-duwa biex tfieq, nigirfuha u tkompli tikber l-infezzjoni. U id-duwa tal-fejqan mija xejn għajr id-duwa tal-ħniena ta' Alla. Nispiċċa bl-aħħar fatt li jettilkom. Kont għadni fl-ewwel snin tiegħi bħala saċerdot Ruma u kienet ġiet persuna taqsam miegħi b'sinċerità, anzjana, tibki, għalt li jara x'għamlu li joliedi. Ħaduli dari u tefewni l-barra fit-triq. Għalt li kif jista' jkun jien naħfrilhom. X'ħan nagħmel? Għadni niftakar kontent għal din il-persuna biex sibniela fejn torqod. Għax litteralment ġiet mitfuha l-barra. U niftakar il-din il-persuna wara li sibniela fejn toqgħod, fejn tmur torqod, kont qedtilha mhuwiex faċli żgur. Imma ibda itlob anke x'intejt il-missierna. Ftakar li aħna l-mulej ngħidulu aħfrilna dnubietna biex aħna naħfru kif aħna naħfru. Ibda itlob il-mulej li waslek biex taħfer lil uliedek. U ibqa' ċerta li meta inti ħataħfer, il-mulej ħajdewwilek kull ġerħa li hemm fil-fond ta' qalbek. U din qalt li iebsa, qalt li imma ħanamel dak li qed tgħidli. Qalt li nipprova l-inqas nibda nitlob għalihom, flok nirrabja u ngerger f'qalbi għalihom. U għadda żmien. Wara ftit din il-persuna riġġiet il-parroċċa u qalt li għaraftni. Tila leta, aħna il-parroċċa Ruma barra li kienu jiġu anke barranin. Kien hemm fuq 33,000 ruħ.
Għalt li jiena dik il-persuna li xi sentejn ilu u reġgħet qalt li l-istorja. Qalt li jimporta nistiednek tiġi miegħi qedtilha fejn. Qalt li għax illum ħanoħroġ niekol ma' uliedi. Qalt li għax jien ħfir il-mulej wassalni biex naħfrilhom. Qalt li illum ħanoħorġu reġgħu laqgħuni f'dari u ħanoħorġu niklu flimkien. Qalt li għalija dan huwa l-isbaħ jum ta' ħajti. Dawn huma eżies il-mirakli li jwettaq il-mulej f'min jilqa' il-kelma tiegħu. Ejjew nitolbuh eżies. Il-koll kemm aħna żgur li hemm xi ferita fil-fond ta' qalbna, ejjew nitolbuh il-mulej jagħtina din il-qawwa li aħna wkoll naslu biex naħfru inkunu ħanin u twajbejn ma' dawk li weġġowna għax ħanin u twajjeb u il-mulej miegħi u miegħek. Nistqarru il-fidi tagħna. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħala is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidherx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla min Alla, dawl min dawl, Alla veru min Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel ismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn imwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum minn weġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'hom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar ma'mudija waħda għal maħfra tad-dnubiet nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejja wħuti nofru it-talbit tagħna lill-missier tas-sema li ħabna fibnu u werwina il-ħnina tiegħu. Nitolbu għas-saċerdoti kollha sabiex jamministraw is-sagrament tal-ħnina ta' Alla b'imħabba u b'modrija. Nitolbu għal Papa Franġisku bif il-vjaġġ li ser jagħmel fostna iħalli frott mixtieq u jsaħħaħna fil-valuri jinsara. Nitolbu għal mexxejja tal-ġnus sabiex jaħdmu ħalli tinqered kull tip ta' vjolenza jew gwerrer fost il-popli. Nitolbu għalina l-koll biex din l-Ewkaristija li qegħdin ngħixu flimkien tenna u twassalna biex naħfru lill-edewwa tagħna. Nitolbu minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pino nitolbuk mulej biex tbierek lill-familji tagħna. Għamel li huma jibnu ħajjithom fuq il-kelma tiegħek. Nitolbu mulej biex tgħin u tqawwi u tagħti kull faraġġ lil morda lil dawk li għaddejjin minn xi mument qiebes. Għamel li jsibu persuni qrib tagħhom li juruhom u jdewquhom l-imħabba tiegħek. Nitolbu fiskiet inresqu t-talbit tagħna. Jekk għandek f'moħħok xi persuna li weġġetek, ejja f'dan il-mument itlob il-mulej iberika jurija l-ħnina.
Missier taħnina bla tarf, għatina qalb ġdida biex inkunu kapaċi jinħobbu tassew lill-edewwa tagħna għaliex int taħfer il-ħtijiet tagħna, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi jutakom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Aħna niċċelebraw mulej il-misteri tiegħek, nofrulek is-sagrifiċċju tagħna kif idmirna u fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex is-sagrifiċċju li sejr innofru għal ġieħ tal-kobor tiegħek ikun jiswielna għas-salvazzjoni tagħna bi Kristus Jedna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna il-fuq, niżżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier għaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għaliex int fil-ħniena tiegħek hekk ħabbejt id-dinja li battilna lill-ibnek il-waħdini biex jifdina. Rittu jsir bniedem bħalna f'kollox minn barra id-dnub biex hekk tħobb fina dak li ħabbejt fih. Bl-ubbidjenza tiegħu ksibna mill-ġdid id-doni li konna tlifna bid-diżubbidjenza tagħna. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorija tiegħek u sanna fl-ola ta' smewiet. Birek minn ġej fisem il-mulej u sanna fil-olej ta' smewiet. Għaddejs ta' sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Għaddis għalek nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sjedna Ġesu Kristu, li meta kien sejnata biex mirraj ħibati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidej. U dal-ħobs u nixorbu dal-kalċi, inħabru l-mewtijek mulej samatiġi.
Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll l-wirt tal-ħajja ta' dejjem fl-imkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox, fl-imkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Sejrin nitolbu it-talba tal-missier. Ejjew nitolbuh il-mulej li jatina tassew din il-grazzja li nkunu kapaċi naħfru kif hu jaħfer id-dnubiet tagħna. U għalhekk ngħidu: Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tridint kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma nafru lil min ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġri, iżdeħ li snam id-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħarix lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
nitolbu. Nitolbuku Alla li tista' kollox biex niksbu l-frott tas-salvazzjoni li tagħha irċivejna ir-ran fil-misterju qaddisa li jiċċelebrajna bi Kristus Siedna. Nagħmlilkom xi avviżi. Għada Fader Dominik Sultana li għal dawn l-aħħar snin kien jaqdi il-missjoni saċerdotali tiegħu hawnhekk miegħi f'dan is-santwarju għada fil-erba ta' filgħaxija se jieħu l-possess uffiċjali bħala kappillan tal-parroċċa ta' Kristu Salvatur ġewwa l-Asri. U għalhekk ejjew aħna wkoll nuruh l-apprezzament tagħna billi għada nofru it-talb tagħna għalih biex jaqdi din il-missjoni li l-mulej qed jagħtih b'fedeltà. Mbagħad nhar it-tlieta nħeġġukom biex minu f'saħħtu imur jagħti id-demm. Bħalissa fl-isptarijiet tagħna hemm nuqqas tad-demm. U għalhekk dak kollha li jistgħu huma mħeġġin biex imorru fil-berġa tax-Xewkija ħdejn l-iskola bejn is-sija ta' wara nofsinhar u l-5 ta' filgħaxija. Tinsewx sintendi tieħdu magħkom il-karta tal-identità. Imbagħad nhar l-erba' imiss il-laqa ta' formazzjoni ta' tagħlim dwar il-Verġni Marija li qiegħda ssir mis-santwarju darba fix-xahar. Kulħadd jista' jattendi għal din il-laqa li tieħu madwar 3 kwarti u mhux aktar. Il-laqa tibda fis-6:30 u tkun fis-sala taħt it-suntier tas-santwarju. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Ekkejjew ngħidu 3 Ava Marijiet. Anke Marija taħt is-salib ħafret lil dawk li salbu lil bina għax ingħaqdet mat-talba ta' bina. Llum dawn it-3 Ava Marijiet nofruhom għal dawk il-persuni li qegħdin isibuha qiebsa biex jaħfru. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.